It-tnaqqis fid-deficit huwa taġi tal-pajjiżna. Din l-opinjoni ta' ekonomisti li qed jevalwaw il-ħidma tal-Gvern tul din il-leġislatura. L-ekonomista Alfred Mifsud tkellem dwar ix-xogħol fejn qal li minkejja li żdiedu n-nies li qed jirreġistraw, in-numru ta' nies jaħdmu żdied b'ħafna. Skont il-Labour Force Survey, il-persentaġġ ta' nies li jixtiequ jaħdmu u ta' nies li qed jaħdmu it-tnejn żdiedu, li huwa sinjal li l-ekonomija qed tikber u n-nies trid taħdem. Qal li d-deficit jista' jitnaqqas b'miżuri ta' awsterità jew bitkabbir fl-ekonomija, u l-Gvern għażel il-mod it-tieni li ddeskriva bħala l-mod it-tajjeb. Ġifieri d-deficit tnaqqas li minkejja li tnaqqsu r-rati tat-taxxa, il-Gvern xorta daħħal taxxa aktar għax in-nies qalaw aktar u allura ħallsu taxxa aktar. Imma ma ddispjaċihomx in-nies li jħallsu taxxa aktar għax fil-but kien fadlilhom ħafna aktar milli kien fadlilhom fis-sena ta' qabel. Huwa wera fiduċja li l-ekonomija din is-sena se tkompli tikber. Perswas ukoll li dis-sena għalkemm is-sena l-oħra żdiedet b'2.4% naraw l-ekonomija tagħna tikber ħafna aktar minn 2.4% għax 2.4% s-sena l-oħra ġibniehom fi 9 xhur. Dis-sena għandna 12 xahar, sur Prim Ministru ntik garanzija jien li l-ekonomija tikber aktar minn 3%. Fuq il-Journal Times of Malta l-ekonomist Lorenz Zammit laqat tnaqqis fid-deficit bħala pożittiv u żied jgħid li n-numri għandhom jiġu studjati biex jintlaħqu konklużjonijiet fit-tul. L-ekonomista Stephanie Cutajar qalet li tnaqqis għal taħt it-3% għandu implikazzjonijiet ekonomiċi importanti u qalet li l-isfida issa hija li d-deficit jinżamm taħt il-limiti stabbiliti u jmur lejn budget iktar bilanċjat. B'hekk il-Gvern ikun jista' jnaqqas ir-rata tad-dejn. Saħqet li għandna ntejbu l-pożizzjoni tagħna biex inkomplu nippromovu lil Malta bħala pajjiż attrajenti u sostenibbli għall-investiment.